Dawk li għal-bosta huma jiem ta' festi u ġabra mal-familja, għal-persuni oħra dawn ifissru jiem ta' xogħol biex jaqdu dmirijietom. Bid-żminijiet tal-pulizija huma li jipproteġu lili u lilek f'dawn iż-żminijiet li matulhom wieħed jieħu xi grokk żejjed. Wieħed għandu jżomm f'moħħu li dak il-pulizija li jkun tak lajnuna u assigura li int tkun sigur ikun il-bot mill-familjari tiegħu. One News tkellem ma' Surġent Justin Spiteri li apparti li huwa uffiċjal tal-pulizija huwa wkoll missier li nhar il-milied u l-ewwel tas-sena ikun il-bogħod minn martu u ż-żewġ kejknin tiegħu biex ikun ta' servizz għal poplu Malti u Awċi. Qatt li jekk nara li roster tiegħi misni li jew fil-milied jew fl-ewwel tas-sena xogħol u hekk x'inqagħed dumet li issa ma tmur għax-xogħol. Ikollok naqgħod wejjaq u hekk, speċjalment meta taf li tad-dar jew iklalaw, jew ħirġillem, dejjem li jisaqsu, għax ħuti jaħdmu uffiċini, eċetera, allura jgħid li x'inti xogħol, illum għandi ieħor pulizija, ma milux daqsi, x'inti xogħol, nistgħu nagħmlek, nistgħu min jaf kemm il-darba l-mara marret bit-tfal waħedha, jew inkella issa naf, skont xi misni naf mara li rigali d-dar, jridu niftħuhom dal-ħin jew hekk, x'imbagħad titmur xogħol, tibbilanċa, tifhem? Is-Surġent Spiteri spjega li minkejja li l-ħidma tal-pulizija tintensifika f'dawn iż-żminijiet hekk kif jiżdiedu l-festini u l-attivitajiet tal-massa, ikun lejlet l-ewwel tas-sena li l-pulizija ikollha l-aktar każijiet li jkollha tintervjeni fihom. Każijiet li ma jinkludux biss l-inċidenti ta' traffiku, iżda anke xi ġlieda li normalment tinqala bej persuni li jkunu ikkusmaw l-alkoħol. Iċ-ċelebrazzjonijiet, kif għedna forsi l-ewwel tas-sena aktar mill-miliet imma xorta. Parties kbar kullhom kien li attivitajiet kbar tal-massa li awtomatikament ġibu parti ċelebrazzjonijiet imma mbagħad ikollna ħafna ġlied, sfortunatament accidents anzi it-trend at least kemm nkun barra jiena qed nara li tengod in-nies qed titgħallem u ċertu accidents m'għadhomx jew isiru b'inqas frekwenza jaħsbu minn qabel, jixorbu inqas minibuses, taxis, eċetera. F'isem l-uffiċjali tal-pulizija, is-Surġent Justin Spiteri kellu appell imqanqal għal dawk kollha li se jkunu qed jiċċelebraw il-milied u l-ewwel tas-sena biex jassiguraw li jerġgħu jitlu lura qawwijin u sħaħ mill-bieb li jkunu ħarġu minnu. Dawn iż-żminijiet huma żminijiet sbieħ. Mhux ħanejdlhom, anzi gawdu ħudu gost kemm tifilħu. Imma forsi imma biktar responsabilità. Jien nemmen li kif ġat iktar kmiet trend hija li qed tkun hawn iktar responsabilità, jekk taf li ħad toħroġ, ma probabbli jekk se parti hekk ħan konsma alkoħol eċetera u hekk. Nippjana minn qabel, naraw xi grupp ħankunu hekk u skont x'ħanamlu jew nżommu driver li dakinhar joqgħod naqalura huwa jew inkella llum hawn servizzi ta' vannijiet taxis u hekk u tieħu gost kemm trid u mort id-dar u minnu d-dar jistennik rasu mistrieħ li inti ħatmu lura d-daru.